Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar investiment ta' 20 miljun euro li l-linja tal-ajru Ryanair ser tkun qed tagħmel f'Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja ġie spjegat kif dan il-proġett se jara l-ftuħ ta' bażi għal manutenzjoni u t-tiswija tal-ajruplani tar-Ryanair. L-ewwel ajruplani tal-kumpanija mistennija jaslu f'Ottubru li ġej u sal-aħħar fażi tal-proġett il-hangar f'Ħalluqa se jkun jista' joffri servizzi ta' manutenzjoni fuq 3 ajruplani f'daqqa. Quddiem bosta rappreżentanti minn entitajiet differenti, il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif permezz ta' dan l-investiment massiġġ se jinħolqu 250 impjieg ġdid u ta' kwalità f'Malta. Dan apparti l-250 impjieg li diġà nħolqu mill-istess kumpanija f'pajjiżna fil-passat. Hawnhekk huwa spjega kif l-industrija tal-manutenzjoni tal-ajruplani f'Malta tħaddem aktar minn 1000 persuna u b'dak li tħabbar illum se jkun hemm żieda ta' 25% tal-ħaddiema fil-qasam. Il-Prim Ministru qal kif fuq kollox dan l-investiment juri biċ-ċar il-fiduċja li kumpaniji barranin għandhom f'Malta. Din hija fiduċja fil-potenzjal ta' pajjiżna bħala pajjiż illi joffri potenzjal qawwi ta' investiment. U d-deċiżjoni ta' nhar il-ġimgħa li għaddiet imħabbru uffiċjalment mill-FATF nhar il-ġimgħa illi għaddiet tat timbru ta' approvazzjoni lil pajjiżna bħala ġurisdizzjoni serja. Dr. Abela qal kif Malta anke kif setet tara Ryanair toffri serħan il-moħħ għal kumpaniji li jinvestu fija. Pajjiżna joffri dik il-bażi lill-investituri barranin u anke naturalment lokali biex ikollhom is-serħan il-moħħ illi pajjiżna huwa pajjiż sigur li jagħtik return tajjeb għall-investiment tiegħek. Il-kap eżekuttiv tar Ryanair DAC Eddie Wilson għal kif dan l-investiment huwa vot ta' fiduċja li l-kumpanija għandha f'Malta. Is a substantial vote of confidence of Ryanair, the Ryanair Group into Malta. We have, we want to cement our relationship here. We have 2 AOCs. We've got 6 aircraft based here. We've got 62 destinations, and we will continue to invest also with the SIM operation that we have here with Fravel as well. And I think today, putting a maintenance facility here in Malta copper fastens our investment here, and I think our confidence in the ability for Malta to support that. L-investiment mir Ryanair ikompli mal-investimenti massiċċi li diġà saru minn kumpaniji oħra tal-avjazzjoni fejn tidħol il-manutenzjoni tal-ajruplani bħal Lufthansa Technik, SRT Malta u Medavia. Il-Ministru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża Mirjam Dalli qalet kif Malta hija miftuħa biex aktar kumpaniji kbar bħal Ryanair jiġu f'pajjiżna jinvestu u jkabbru l-operat tagħhom. Dan filwaqt li l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri innota kif pajjiżna baqa' jaħdem u jinvesti bisħieħ biex ikompli jkun ta' spalla għal dan is-settur. Dan l-investiment se ta' jsir anke wara diskussjonijiet li kien hemm mal-Malta Enterprise u anke Indis Malta li allokat art li Ryanair mifruxa fuq 7500 metru kwadru għall-ewwel fażi.